F'żewġ volumi ta' Il-Maltin, Emilhom, Drawwiethom, Ġrajjithom, Steve Borci ddokumenta modi ta' għajxien fi bnadi differenti tal-Gżejjer tagħna. Fir-rokna li jmiss, iltqajna ma' Steve sabiex insiru nafu aktar dwar id-dokumentazzjoni ta' dan l-aspett mill-folklor tagħna. Malta fl-aħħar mit-sena rat bidla enormi minn pajjiż rurali għal pajjiż belt. U għaldaqstant jiena qed nagħmel riċerka fuq il-ħajja soċjo-kulturali u ekonomika tal-poplu Malti ta' madwar 100 sena ilu. L-għajxien tal-Maltin ta' dak iż-żmien ma kienx f'kull qasam iddokumentat minn kittieba li daħlu fid-dettall ta' ċertu oqsma, ta' ċertu snejt, ta' ċertu imġiba ta' għajxin, il-Maltin li kienu josservaw il-fġieli ta' fost il-ġimgħa, il-Maltin li Malta għalihom fejn imorru jew bil-karettun jew bil-mixi. U għaldaqstant in-nies li ma min tkellimt magħhom minħabba li l-ħajja tagħhom għalkemm imlija kienu kif qed ngħid jien iktar iffukat anki fl-akkwati tagħhom, kienu josservaw b'ħafna iktar dettall l-affarijiet li forsi llum laqas biss nagħtu każhom. Biex ktibt l-ewwel żewġ volumi u issa qed nagħlaq it-tielet volum ta' Il-Maltin Emilhom, Drawwiethom, Ġrajjithom, l-ewwel ma għamilt kien identifikajt nies rakkontaturi li ħassejt li kienu kapaċi jagħtu rakkont imsawwar b'dettall bistejjer tajbin kif ukoll li huma kienu jiftakru sew anki aneddoti, affarijiet mill-istorja, drawwiet, snajja għalhekk it-titlu innifsu diġà jissuġġerixxi l-kontenut. Ġara darba għażilt lir-rakkontatur u mbagħad kont nibda naqra dwar il-qasam li din il-persuna kienet tifhem l-iktar fiha. U mbagħad tibdilek ir-riċerka fl-Arkivi Nazzjonali. L-Arkivi Nazzjonali mimli eluf ta' files governattivi li dawn il-materjal tiegħu ħafna minnhom mhux pubblikat u lanqas biss huwa moqri u fihom hemm minjiera ta' erf u tarif dwar il-Maltin x'kienu jistaqsu lill-gvernaturi jew lill-Ministri tal-Gvern Malti, it-tweġibiet u d-deċiżjonijiet li kienu jittieħdu wara l-kwinti. U ħafna drabi tara li xi drabi n-nies hemm barra fit-triq blaqas biss kienu jkunu konxi x'qed jinħema biex tasal d-deċiżjoni. U fl-annotazzjoni jiena rrid nivverifika u nagħti validazzjoni tar-rakkont li dik il-persuna tkun qaltli biex bekk il-qarrej ikun jista' jaqra l-kitba tiegħi fuq żewġ livelli. Jew ir-rakkont jaqrah u l-annotazzjonijiet wara, jew waqt li qed jaqra r-rakkont jibda jirreferi għan-notamenti tiegħi. Il-Malti li jitkellmu bih il-Maltin ta' 110 snin jew 100 sen ilu dawn għaliex jiena bdejt dir-riċerka 23 sen ilu u ħafna minnhom mietu, kienu il-verbi li jużaw ifissru bid-dettall dak li jixtiequ jgħidu. Apparti minn hekk l-idjomatika, l-idjoma li jużaw Maltija hija tassew kolorita, l-aneddoti, kliem ġdid li laqas kien miġbur fl-ilsien Malti, dak li bil-Malti ngħidulu l-akkwist verbali. Raġuni kien li meta fost l-oħrajn Aquilina u anki Sarraċin Onglot kienu qed jiġbru il-kliem biex jagħmlu l-miklem jew id-dizzjonarju tagħhom mhux bil-fors li marru kull rokna ta' Malta u Għawdex. Jiena Malt Malta, Għawdex u Kemmuna. U allura rrid inkun komprensiv fir-riċerka u l-kitba tiegħi. Iva, hemm ħafna kliem ngħidu aħna għall-argument in-nies tal-Birgu kellhom fis-snin 20, jiġifieri 100 sena ilu, kellhom drawwa tfal li jkollhom ittajru żigromblu. Iż-żigromblu kien tip ta' tajra li misqaqin tal-Birgu jew fuq l-ibjut hija t-tajra tat-tajr l-ieħor. Kellek imbagħad it-tifsir il-kelma għall-argument tixkatla. L-ixkatlar li hija sandpaper. Dik hija meħuda mill-ixkatlu. In-nies tal-qala kienu meta jaqbdu l-ixkatlu kienu jaqlaw il-ġild ta' barra inixfuha jnaħħu
il-rita ta' wara l-ġilt u mbagħad kienu jmorru n-nies li jibnu dajes tal-baħar li kienu magħmula ovvjament mill-injam biex jixkatlaw biha. Għandek il-kelma ngħidu aħna idra, plural ta' dar. Dar mhux id-dar li toqgħod fiha imma id-dar tas-sinsla tad-dar. Fil-kuntest tal-bidja, speċjalment f'Għawdex, il-kelma idra tintuża wkoll għal meta huma jaqbdu l-pal tal-bajtar u jkun id-dar li jilqa x-xtieli li jkunu fil-bejt ngħidu tat-tadam mill-elementi. Jiġifieri huma jkunu l-idra jkunu d-dar tax-xitla nnifisha. Plurali hija idra. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.